Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom, erġajna it-tieni programm li qegħdin nagħmlu ma' Mikiel Kombo l-Iżgej, għandna wkoll miegħu il-Giuseppe Spanjol, ħabib tiegħu u għannej wkoll daqqa. U jekk tiftakru l-ġimgħa l-oħra konna qegħdin insemmu x'ħajġri biex inħajru l-żgħażagħ tal-lum jibdew jitgħallmu dan l-imbierek għana filgħoli. Mikiel, tiftakar inti li kienu jgħidulu wkoll għana tan-nisa. Tiftakarhom in-nisa jannuh? Niftakar iva. Niftakar meta kont żgħir kienu jmorru l-Ermier bix-xarabank tal-linja. Minn fejn? Kien jitilqu miż-żejtun. U mbagħad imorru ġifieri għaddu l-erħulu ma' serir ħankollu jdoqqu l-kiterri u jannu. Imorru l-Ermier imma xejn jiġi kien idumu sassijata bil-lejn niżel xejn jiżlu mix-xarabank. Kulħadd janni bħala oċċa. Jiġifieri wara li għannu fil-karozza l-Armier u xejġu jibqgħu żejtun jannu. Jibqgħu jannu żejtun jannu. Kont żgħir ġifieri ħafna nisa jannu ġifieri u kollha jannu la burmiża bħala qednanijien. Kienu ħafna kwantità ta' nisa jannu. Qegħdin ngħidu wara tieni gwerra da kollu sar. Ejwa. Jiġifieri l-għana mhux veru li huwa tal-irġiel. Nisa kienu għaliex qabel kull min sejjer jitla fuq xi bejt jinxor tisma' maratani. Kull min jitambar dik il-ħabtu kienu jagħmlu jisom il-fuħar x'għadu lu. Id-defu kulħadd jani. Ta' fuq il-bejt. Niftakar missier id-darba meta għamilna l-bettara kien ġib klikka meħar tal-xil tax kemm kienu jagħmlu. Fissatu kulħadd jani, min jaħsal il-ħwejjeġ, min jagħmel il-kafe fuq min jitħal il-kafe, jinkalja l-kafe fuq il-kinu għajan għandu ġixanijiet. Sewa. Kienu ħafna nisa li jagħmlu. Sewa. Għaxik niftakar għandak xenta żgħirek. Jiġifieri l-għana tan-nisa, l-għana la Bormiża, l-għana filgħoli u l-għana bit-kaxkira. Ejwa, kienu ħafna jagħmluh. Sewa. Issa ħalli bħamilna l-ġimgħa l-oħra qabel niddiskutu l-mistoqsija li għamilt fil-bidu jiena issa nagħmlu nisimgħu l-ewwel silta sabiħa li għandna li dina tiftakar inti sewwa ħalli nisimgħuha l-ewwel. Mikiel, kif qegħdin tannu? Tiftakar? F'Dilanja li qegħdin nisimgħu. Min kien?
ما تسس اتناني ما salvu t-sets. ما salvu تسس من بيك الكهرة Li semmejna l-ġimgħa l-oħra u dak ايوه il-programm سوينا الجمال الاخرى ثاني Sewa, Parti miż-żigarella, għax iż-żigarella waqt li kun għaddin nitkellmu sewa, baqgħet iddur. sewa. مش حاجة منها Iva, issa ħan nibdew niddiskutu dik il-problema li semmejna fil-bidu tal-programm. X'nistgħu nagħmlu, pereżempju inti lest li biex tanni u tgħin xi ħadd jiġi għandek ma niġi ngħidlek tallimnina nagħmlu نعملها لا بالارض كلها u ma kif نجي لنا انت اجاهويه انت قلت لنا ولا مدري داني كيف ثاني يعني كم نشيل نعمل واحده ابغى نروح بروفا وين شو تعمل كرسي اجي لك جاوينات Ejwa, kellem fuq di ż-żigarella li ħanduqqu issa. Din jekk sura din inta għaw tlieta. Laqajtom insomma mhux ħanat laqajtom jien imma għajtom inti ressaqtom naqra. intlaqajtom. Ressaqtom جوا xejn ġi Anġlu tanto kol Anġlu xom, Anġlu Ellul, Sewa, kien għanni fl-antik. U għadi għanni ma miegħu u ma Karinu superstar u għamlu żigarella ta' saħatejn. sewa. Kollu għadajin, Ġegora x'għandu. sewa. Issa għandu parti minna. Ma dana kif għannew ma ġifiri biex buli xulxin? دقه نبدا يندق يبدو دقه يبدا الشوم فتامنا قدام سيرين U da ninu ما برزبوش farruġa ninu Farrugia. iġi t-tifel tal-goġina tiegħi. Sewa, U daqqajt miegħu jien u liħor nisaċ ismu bħalissa. Kien ġi miegħu ukoll. imma li qegħdin tannu issa f'diżiga għalla ħan nisimgħu. Għana l-anti kif taf inti, jew inkella vvintajtu dak il-ħin. فانتين هذوك الحين هذا بدينا نادو Anki جبيري inti? ايوه لا نشتنا من ذاك اللي كنت نافطه قبل جبيري Sewa, sewa, اما دوك كان نشتنا انتيكي جبيري اللي كان يا فول شنو ما sewa. مثلا انت او استراليا لو وقت تقول دوك كانوا مره سوا. كان انت او فيلم استراليا يعني Sewa. U meta tkun qed tagħmlu hekk, xorta tidu żommu r-regoli tal-repetu l-versi u l-kadenza. الاستاذ كلش Sewa, قال ما نعنينا النومه sewa, وردنا نقبلوا مال الكتري وحسبنا في البريان شكون يعمل الكدانسة الكترة جبيري ويدخل لنا دايم بالتمب sewa, تفشي جانا بدأ يدق يعني فوق شنع كترة فوق تمبيور sewa. ودق Jistaw jaqlbu t-tuan tal-kiterra jiġi rew do nassum jgħamlu fuq id-do. Sewa, Imma tlieta għabdu tajjeb. sewa. Mela ħalli nisimgħu daqsxejn silti sabiħa minn dan il-programm li għamiltu bejnietkom id-dar. Minn għalija kelinu jibda l-ewwel. Tebżax.
Mela, emmek, ħanajli kellu li ġus, smajna l-daw it-tnejn il-kelin mux veru, u l-Anġlu Xom, edin jannu, mux versi, u għanijiet bħalma solvi għanni Kiri, Miguel Kombo, l-sgej, imma x'edin jgħidu, jgħidina xaħġa zem laqalu. Għala daw għedij jannu bejt nejn, u għanja bit nejn. Għallu bida Anġlu. Anġlu għallu, u jien oħra sejjer nibdielek. U għax miegħek ma nix baqat. U jaġi repeti Kirinu l-istess. U l-gadanza Bilana li nannu jiena u inti. Kulħadd joħor sodisfatt, spiċċek Kirinu. Lena ta' Kirinu. Fil-bidu beda Kirinu. Tiftakarx qal fil-bidu? Fil-bidu tal-anja l-oħra ta' ebben. Ta' l-oħra għallu. U Anġlu sejjer lejn l-Awstralja, li s-sellinna ħbib. Dik l-ewwel vers tal-ewwel kif beda Kirinu eżatt. Ma ġena dana Anġlu kienu ġej mill-Awstralja u kien ħajjitlaw veru. Jiġifieri daw, speċi ivvintaw flok spiritu pront. La dawn jivvintaw. Dak il-ħin. Dak il-ħin x'kien sejjer l-Awstralja u hekk. Sewa. Jivvintaw. Jiġifieri l-Bormiża wkoll tista' tintuża għal xi ħaġa tal-okkażjoni. Jista' iva. Sewa. Ħalli nkomplu Mikil, nitkellmu fuq hekk mela x'se nagħmlu mela ġindi ġa ċettajt li inti jekk hemm bżonn tagħlem mhux ħaddtallem, imma ma taħsibx li hemm bżonn li intom kemm jistgħu li għannu għala Bormiża, kemm hawn 7-8 kemm hawn. Inti nibdew. Ta' sika minn hawn iktar. Il-Brazz. Il-Brazz sewa. U dak tagħllem mill-Awstralja. Mela nsiju sa fejn fina. Il-Brazz u veru. Aw ir-rixu. Sewa. Ħarta xiel Għaw ċekku tal-vjuri. ċekku tal-vjuri, Ta' sejka. Ta' sejka semmejni. Feluri, il-bugat. Sewa. Minna u iktar. Jiġi dak kollox 7-8. Kelinu. Kelinu, sewa. Ix-xom ġifieri. Maġu mux qietaw. Mela, iktar minn 10 mawx jisu. Iħor mill-fgura, iħor mill-ħassabbar minn għalxani il-pajpaj kien janni fil-għoli u koll. Ma ħalli nejdu dawk li huma qed ngħidu l jipprattikaw bħalek jannu. Ġieli jkun għaw xitna jannu t-qabili jiprofaw jannu xi waħda. Sewa. Ġieli jkun vantaġġan jkun hemm xi ħadd ħajjanna għanni waħda. Ima, iktar minn 10 minnhomx. Sewa ngħid. Issa waħda, ma dik ħaġa stabilnija. Issa, daw l-10 ma jistgħux jiltaqgħu bejniethom. U ngħidu pereżempju ħa nissuġġerixxu lill-Gvern u d-Dipartiment tal-Kultura li daw darba u ġimgħa jiltaqgħu bejniethom. U ħames żgħażagħ jew anke tfal. Inħajruhom jilhom ejja ħibdew isa skola żgħira. Jibsa biex laqgħu. Jibsa kemm trid, imma xi darba xa trid jibda. Għax taf se jiġriju, 50 sena oħra, kulħadd taħt it-trab u lana magħhom. Biex għala maħniex. Imma fl-istess ħin hemm bżonn li wieħed jibda tikasa. Aspirtu pront baqa' ħafna jannu u jidher l-ispirtu pront ħajkompli. Il-fatt għaw zeppi biżiet qudiemna li għannieh u ħan li għannuh ma jidirx li qiegħed ħażin, imma la Bormiża qiegħda. Ila wasla Bormiża ħafna. Barra li għad ila. Il-problema qiegħda. Għax xan għalek il-problema, ukun għaw jitħajr b'nidem janni u jgħat marriċ naqaċċajt ma nkompli xanja, ma tkunx naqabel iksura u għek għativiri paspiċi. Għalek il-bżon. Errejti ġifiri li jgħak janni janni jgħatajib, għetifimni. Ma għalek il-bżon ikun hemm skola, fl-iskola ħadma jitħabbieħ, kun hemm intu waħdek. Ħadmi għanzi tikkuraġġieħ ħalli kompli. Irrid ikun hemm da sforz ta' kulħadd, kollettiv. Il-bqija ma nagħmlu xejn. Ejjus. Jekk ma jkunx ġafija. Iva. Ma tiswelux l-iskola. Ġafjek ma ġafjek, ma jkunx hemm xi ħadd li jħossibu. Ekk, ifhem ħanajdlek. Jiena nut li jiena li rrid issa jien nanni għanja teqbil ngħid għalkemm li minix minn dawn għandna tajbin ngħid ħananni għanja teqbil. Nannija. Neġi biex nanni għanja fil-għoli ngħid jien minix kapoġi biex nanni fil-għoli. Allora jien. Irrid ikollok il-leħen waħda, mhux veru. Irrid ikollok kollox. Veru. Dok irrid ikollok kollox miegħek biex tanni fil-għoli. Però issa jkollok kollox, jekk ma tismax il xi ħadd li jibdielek. Tibqa' bil. Ġafik tikkun. It-tejn ikunu fimni. Ġafik wes. Bħal anke tal-spirtu pront ukoll. Mela, żu. Imma tal-spirtu pront ikħin kollu nisimgħuh. Għadak li jkun jekk jibda għandu fejn imur, għandu fejn jissib u għandu fejn jixxala. Imma l-Bormiża mhux hekk. Intom qegħdin tgħidu li fis-serati kieku inti li ma doqx il-kassetz. U kieku fil-festival, fil-serati nagħmlu aħna fil-festival, ma nibuttawkomx, kieku l-Bormiża kemm ma jistama'. Mhux veru? Mhix qed nifinta, affarijiet ninswhom bidejna. Ħalli nisimgħu silta oħra minn dan recording sabiħ li għandna u nkoll nisimgħu xi waħda lil stess.
Mela, diċi li naġux xkaqdin jannu bejnietom daw għanna Mikejżu kien qed janni ma manġlu. Għalbek xorta waħda b'żigarella marbutin. U għarġaw għanna insomma l-istess. Dik il-notti tkun għalina biex tifridna minn xuxin. Eżatt, kif għallek. Din hija bil-konta tal-oħrajn għani antika. Din minix laħnajni, għamilni għal-garax tijaj, da kombinazzjoni kien hemm ix-xom ġie mill-Awstra, jatla għana zeppi, u għajjanu ġiġanijiet u insomma ġbonna l-garax ma għannija qabel ma tlaqna lejla, qabel tala lejla Awstralja. Kanna namlu insomma, mbagħad kompleħna ġiġi zeppina għal-garax nagħmlu ġiġanijiet, u mbagħad laqqajtni biex nitla l-gotti nagħmlu ġiġanijiet inti. U kalli raġi nitla nagħmlu l-gotti. Ħalli issa nisimaw f'sitana tijak wux wahdu għet jani jissaw. Wahdu, jannu wahdu, għet id-doqlu inti, kitara wahdu ġveru. Pero xorta ħajn stamana sabiħ. Issa, Għajdi. di kombinazzjoni li ħanani issa, da kombinazzjoni ġejna mill-gotti u ġejna fej il-garax kien qiegħed dalla mill-ħejn u kien insomma zeppi li għanni ġixanijiet oħra. U kien wieħed ġirenti għalli jitlani għal fuq, għatlu fejtin nitlu, daħħani ġa kamra insomma. Kellu bħal studio u kelli nani ġed il-kamra u għanni ġiġanijiet u kelli raġa nani 10 għanijiet uħra f'daqqa wahda. U issa tistaw tisimawni għal da mux żmien kbir. Kitarra wahda d-daqlu jena. Għalli daqlu b'kitarra wahda. Ħalli nisimaw. No.
Nirringrazzjah Mikiel dak l-għanni sbieħ li daqlek Zeppi, grazzi wkoll Zepp il-mod kif inexxielek b'kitarra waħda toħloq l-ambjent kollu u jiena nistiednek wara dawn l-għanni sbieħ għax għall-ġimgħa d-dieħla nagħmlu programm sħiħ issa għana kollu tiegħek l-Aborniża, però flok ikollok kitarra waħda ta' Zeppi ikollok tlieta għal programm sħiħ tiegħek. Nirringrazzjakom u nistedinkom għall-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.